Dan huwa budget ta' gvern illi issa ma jistax jibqa' jaħrab mill-problemi illi ħoloqwa stess wara lilu jiġħad għal dawn is-snin kollha. Il-gvern illejla beda jammetti uħud mill-problemi li ħoloq. F'konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għal budget il-kap tal-Oppożizzjoni Idris Delija saħaq illi l-gvern qed jaħbil problemi veri tan-nies. Pajjiżna qed jaffaċċja problema ta' cheap labor, faqar finanzjarju, nuqqas fl-edukazzjoni, fis-saħħa u fit-trasport. Budget li mhux ekonomiku. Il-modell ekonomiku kif ilna ngħidu x-xhur però ta' dan il-gvern mhuwiex mibni fuq tkabbir ekonomiku imma fuq tkabbir tal-popolazzjoni. Jaf x'qed jiġri l-gvern imma mhux qed jgħid għax jaf li dan il-modell ma tistax taħrab minnu għax jista' biss jiġi sostnut jekk tibqa' tikber il-popolazzjoni. U qal li min qed jistenna arja nadifa qed isib ma' wiċċu aktar traffiku u tniġġis u l-pjanijiet infrastrutturali mhux iħarsu fit-tul. Il-gvern mhux qed joħloq netwerk ġdid u s-soluzzjoni tiegħu hija biss fiż-żieda fil-karreġjati. U qal li l-budget mhux jindirizza il-problema tal-għoli tal-ħajja. Hemm żieda ta' 4.4% fl-ikel waħdu. Mela jekk inti pereżempju il-paga tiegħek hija 100 euro, b'dak il-persentaġġ li jola l-ikel biss ukoll iż-żidiet jew l-għajnuniet li qed jipprova jgħid illi ta' il-gvern litteralment ittieklu. Dwar is-saħħa l-kap tal-Oppożizzjoni għamel referenza l-isptarijiet tagħna li l-gvern tom lill-privat. Dan l-istess eżempju qed jiġi rifless fi problemi oħra. Wara li beħ l-isptarijiet tagħna, wara li qal illi solva il-problemi kollha relatati mas-saħħa, il-gvern qed jgħid illi ħajjibda jaħseb għal pjan fit-tul. U dal-paragrafu nistgħu napplikawh għas-setturi l-oqsma kollha illi semmew għal-housing, għal dawk li huma il-problemi fl-edukazzjoni, għal dawk li huma fl-edukazzjoni s-soluzzjonijiet li l-gvern laqqas biss qed isemmihom. Idris Delija qal li l-gvern mhux qed jara li l-ġid komuni jitqassam b'mod ġust u eku. Għalkemm dan id-dokument effettivament jgħidilna illi f'Malta rridu ngħixu s-suċċess, nafu li s-suċċess tal-ħidma tagħna l-koll qed titgawda mill-ftit u mhijiex qed tinferex fuq il-ħafna. Għandna n-negozji u l-ħaddiema tagħna li qed joħolqu l-ġid u l-gvern illi jippersisti illi jikkrea l-faqar. Minnaħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni qed joffri soluzzjoni għal ħarsien ta' kulħadd inkluż tal-batut u l-fqir.